Il-lejla fuq One nikompli l-programm brillanti bl-aħħar fażi tal-provi. F'dan l-episodju se naraw jindaqqu diversi strumenti mużikali u l-mistednin jinkludu missier u iben li se jdoqqu l-pjanu u l-perkussjoni. Dan huwa l-aħħar jum meta żgħażagħ Maltin u Għawċin jistgħu jgħaddu għal fażi li jmiss, il-fażi tal-bravura, fejn il-kompetizzjoni tibda tiħrax e kif il-ġurija tibqa' tipprova ssib l-aħjar protagonisti biex jgħaddu għas-semifinali. Il-preżentatur Joseph Ketkuti żvela kif illum fl-aħħar tal-programm se jkun hemm sorpriża żgħira li żgur ħadd mhu se jkun qed jistenna. Huwa qal li bħal dejjem brillanti se jkun mimli emozzjonijiet u kull min iħobb il-mużika għandu jsegwih fit-8:30 ta' filgħaxija fuq One. Illum aktar minn qatt qabel segwu sal-aħħar parti għaliex ser ikun hemm sorpriża kolpo di xena kif jgħidu bit-Taljan illi ma tkunx jien ma konx qed nistennija u żgur li qas it-telespettaturi. Insomma, inwedukom emozzjonijiet kbar, ħafna min se jifraħ, min se jibki, min ser jgħid illa xtaqt li forsi kelli opportunità nkompli, imma żgur illi il-programm ser iwaħħalkom sal-aħħar għaliex brillanti huwa hekk mimli emozzjonijiet.